ġurnata importanti għalija, ġurnata li ili nistennija u naħseb u nippjena fuqha għal ħafna snin u fl-aħħar waslet. Għalissa ninsab St. James ġewwa żejtun, ġejt għal raġuni. Din hija chip implant li bija nista' nħallas f'kull ħanut jew restorant jew post fid-dinja kollha. Mhux ħadkun ġol wallet jew ġol mobile jew ġol arloġġ, le, ħadkun implanted f'idejja. Meħlu għal-pass lest li nilbess il-ħwejjeġ ovvjament għall-isptar, issa ħammurru nintaqgħu mat-tabib ħaj jispjega li ftit x'ħajagħmel eżatt. Breathe. Relax. Hello. Hello. Mela, wara ħafna ġimgħat, kważi xhur actually, nitkellmu, nippjanaw, inti għamilt ir-riċerka tiegħek, waslet il-ġurnata. Jiena ħa nafżak eċitat ħafna, m'iniex daqshekk tajjeb għall-labar imma ħanipprova nkuraġġuż. X'ha jiġri eżatt? Mela, l-Ewnis, welcome. Thank you. Calm down. Okay. Mela, li ħa jiġri llum huwa dan. Se intik titlob ju. Fl-area hawnhekk fejn ħanamlu l-incision. Inħallu ħfisu 2-3 minutes jaħdem. U mbagħad ikollok incision żgħira, nagħmlu spazju taħt il-ġilda bejn daw iż-żewġ admiet fejn ħatoqgħod il-ċippa, nagħmlu hemm ġew, u jkollok punt jew tnejn jew kollox minn ġewwa wis probably biex nalqu l-ferita. L-ewwel darba li qed tagħmel dit tip ta' chip implant ħanajdu hekk? Ekku, ekku, nagħmlu ħafna operazzjonijiet fl-idejn imma li nagħmlu chip. Ġolli dejn eħel ewwel darba lu. X'taħseb fuqha imma daw it-tip ta' chip? Le, interessanti ħafna, għax ovvjament daw l-affarijiet ninġorru għomana u daqqa titlifhom u daqqa hekk jiġri din hija naħseb hija għada tal-futur, fl-opinjoni tiegħi, imma eħe, it's something to look forward to naħseb jiena. U jekk insaqsik, kieku inti tagħmilha? Mela, nħallilek tagħmel diċċipp llum. Taħjeb, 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 biex taħjeb, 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 Namlu l-alkohol disinfectant irgħana. Getting my hand dry. Ftit pressure, daqas pressure, tajt isek xaħat jimbutta ftitek biex ma xej, verjat, kontu Kirsten, vera relaxjani. Mela, il-proċess u għalest, għawek. Għandi l-implant, ovvjament idejja għada fit innam dimma no problem, subajja. Inkomplu l-feature, wara li għaddi ġimgħa biex nittestjaw jekk jaħdem. Mela Kirsten, thank you very very much. Thank you, well done. Irrid nammettiha vera prosit għandek idejk ta' deb għax ma ħassejt assolutament xejn. Nżomm in kontakt miegħek? Iva, let minnu jekk taħdimx. Dispera, na mhux ħajkollix bżonn niġi għaddej biex tajt għall-aħħa għax ma taħdimx. Le, kalla jrid jaħdem, imma nżommu up to date. Yes, please. U jekk ikun hemm xi nies li jridu ktar informazzjoni, ovvjament Kirsten issa huwa l-ewwel persuna f'Malta li jagħmel dal-implant u jiena l-ewwel persuna li għandu l-implant.